X'inhu r-rol tal-Parade Commander? Ir-rol ta' Parade Commander hija dik il-persuna inkarigata jew li għandha l-kmand tas-salut waqt iċ-ċeremonja. Normalment tkun l-ogħla rank tal-parata u għal daqstant għandek il-responsabilità li tara l-andament tal-parata għaddej kif suppost. Fisser għalik parata bħal din. Ninsab onorat, ovvjament li ġejt mażul għal din il-parata distinta, għax din hija xi ħaġa unika. Gburi li ġejt fdat li mmexxi din il-parata li hija l-kommemorazzjoni tal-50 sena tal-AFM li hija xi ħaġa unika.